Ir-rabaħat tar-Randan. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel: imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse l-Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli wasal, Samwel ra lil Elijab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu, għax jiena diġà warrabtu, għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fil-għajn, imma l-qalb. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu. Imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar il-ħadd minn dawn. U s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha. Ġesse wieġbu: għad-fadal iż-żgħir qiegħed jira n-naġġ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġiebu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qumu idilku, għax dan hu. Samwel ħa f'idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakkmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, hemm u jirejjaqni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-għasluġ tiegħek huma jwensuni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom kontu darba dlam, immissa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawlit id-dawl li intom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lill-mulej u tisseħbux fl-emejjel ta' dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħbi tistħim qar jekk issemmih. Imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox, għax kull ma jidher hu dawl. Għalhekk jingħad: stembaħ int li jintrieqed u qum mill-imwiet, ħajjiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kif kien għaddej, Ġesu lemaħ raġel qama minn twelidu u d-dixxipli tiegħu staqsewh: Rabbi, dan twieled qama
għax dineb u stess jew għax dimbu l-ġenituri tiegħu. Ġesu jieġeb mhux għax dineb u jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar, jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni. Għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja, jiena hu d-dawl tad-dinja. Kif qal dan, beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu mur inħasel fil-menqa ta' Silwam. Din tfisser il-mebawt. Mela dak mar, inħasel u ġi jara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jarawh għax hu kien tallab, qalu dan mhuwiex dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva hu, oħrajn qalu le imma jixbħu. Iżdu qalilhom jiena hu. Qalulu mela kif infetħulek għajnejk? Weġġibhom wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn dilik li għajnejja bih u qalli mur fis-Silwam u nħasel hemm. Mort, naħsilt u ġejt nara. Qalulu fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-modi kien għama, ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn il-għama inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsew mill-ġdid lill-għama kif sar jara u qalilhom għed li ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalu dan il-bniedem mhuwiex ġej mingħand Alla għax ma jħarriss is-sibt. Iżda oħrajn qalu kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn. U ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-għama int x'jidhirlek minnu issa li fetaħlek għajnejk? Qalilhom dak profeta. Il-Lut ma ridux jemnu li hu kien għama u ħadd dawl qabel ma batu għall-ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom dan li intom qegħdin tgħidu li twieled għama, dan binkom. Melissa, kif ġi jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu qalulhom nafu li dan hu t-tifel tagħna u li twieled għama, imma kif issa ġi jara dan ma nafuhx u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħaj jitkellem huwa għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lut, għax il-Lut kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu hu l-Messija, isib ruħu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri wieġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġgħu batu għal dak li kien għama u qalulu għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom jekk hux midneb ma nafx. Ħaġa waħda naf li jien kont għama u issa qiegħed nara. Qalulu immu x'għamillek kif fetaħhomlok għajnejk? U weġibhom ġa għedtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxipli tiegħu. U qabdu jgħajruh u qalulu dak int dixxipli tiegħu, aħna ta' Mosè dixxipli. Aħna nafu li lil Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġġibhom ir-raġel u qalilhom sewwa, hawn qiegħed il-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala. U madankollu li fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla mhux se jisma' lil mitinbin. Iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lil Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu, lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ
għajnejn wieħed għama mit-twelid? Li kieku dan ma kienx ġej minn Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel? Imbagħad qabżu qalulu, int se tgħallem lilna? Int li twelid dnubiet waħdek? U keċċawh il-barra. Ġesu sema li keċċawh il-barra. Sabu għallu, temmen inti f'bin il-bniedem. Dak wieġeb u għallu, minu mulej biex nemmen fih. Għallu Ġesu, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikelmek. Għallu nemmen mulej, u nxteħed arkub teħ qudiemu. Imbagħad Ġesu qal, jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaqq, biex min ma jarax isir jara, u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħuh jgħid dan u staqsewh, aħna wkoll l-omja? Weġibhom Ġesu, li kieku kontu omja, ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Imma issa qegħdin tgħidu aħna naraw, mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej.